Ix-xogħlijiet fil-pjazza tal-Imqabba u tat-toroq tal-madwar waslu fl-aħħar fażijiet tagħhom. Il-proġett b'investiment ta' 4 miljun euro sar fi 3 fażijiet, fosthom it-tindif tal-ġibjun li jinsab taħt il-pjazza, kif ukoll il-bini ta' ġibjun ieħor fi triq Ġanni Darmanin. Dan il-ġibjun se jkun qed jilqa' fih l-ilma tax-xita u għalhekk l-ilma miġbur ikun jista' jintuża mill-Kunsill Lokali għat-tisqija fost oħrajn. Rej Farrugia, l-perit responsabbli minn dan ix-xogħol, tkellem dwar it-tlestija tal-proġett. L-iktar fażi importanti hija t-tisbieħ tal-pjazza li jinsab fi stadju avvanzat. Il-ħsieb li il-proġett tal-pjazza jkun les sal-aħħar tax-xahar id-dieħel sa aħħar ta' Awwissu u l-ġibjun u pjanat jitlesta f'Marzu tas-sena d-dieħla. Fi żjara li għamel fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge semma kif dan il-proġett qed jinkludi proġett pilota dwar it-tneħħija tal-wajers tad-dawl minn mal-faċċati u minflok saret infrastruttura taħt l-art. Issa illi għandna din l-esperjenza rridu naraw il-Gvern kemm se jestendi biex dan il-proġett suċċess ikun jista' jkun preżenti wkoll f'lokalitajiet oħra. Il-Ministru semma wkoll kif din il-pjazza se tkun qed tingħata lill-imqabbin, hekk kif il-pjazza se tkun magħluqa għal xi ħinijiet u jiem biex titgawda sew mill-pubbliku bħala spazju miftuħ. Min-naħa tiegħu is-sindku tal-lokalità Omar Farrugia semma wkoll ir-restawr fuq l-istatwi li jinsabu fuq it-Suntier kif ukoll tal-grada tal-Knisja. Intaffu waħda mill-ikbar problemi illi l-imqabbin nesperjenzaw matul is-snin il-problema tal-arar. Proġett sostenibbli, proġett illi flimkien inwettquh u konvint illi fi żmien li ġej fil-ġejjieni ser ingawdu minn dan l-investiment illi qed isir fil-lokalità tal-Imqabba.